Meta kienet jiġi intervistat fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem fost l-oħrajn dwar il-qasam tal-enerġija. Il-Prim Ministru ddikjara li għalih pajjiżna huwa skjaf tal-prezz internazzjonali taż-żejt. Allum aħna qegħdin skjavi tas-suq. Skjavi tas-suq illum għaliex il-prezz taż-żejt li għajdunna ikonna nħassu għalih. Lorenz Gonzi għamel din id-dikjarazzjoni minn ilu sa mill-2007 konxju tat-teknoloġija tal-kumpanija Sargas li taħdem mingħajr l-użu taż-żejt. Din it-teknoloġija kienet ippreżentata lilu mill-istess Sargas 18-il xahar ilu, iżda sal-lum kienet injorata l kollox. Fl-istess programm Gonzi qal li jrid li pajjiżna ma jibqax dipendenti fuq iż-żejt. Jien nippreferi nagħżel is-soluzzjoni li tneħħi min-nofs id-dipendenzi ta' pajjiżna. Kif ikun ma nibqgħux dipendenti fuq iż-żejt. Il-Prim Ministru għamel din id-dikjarazzjoni minkejja li sentejn bissilu il-Gvern tiegħu għażel il-power station tal-BWSC li mhux biss ser tkun qed titħaddem biż-żejt iżda ser tkun qed tuża l-aktar żejt li jinġess. Intant fuq Radio 101 Lorenz Gonzi għalli fl-ewwel 4 snin tiegħu bħala Prim Ministru pajjiżna kien miexi fuq ir-rubini u għalhekk kien jemmen li mill-2010 flok deficit seta' jibda jagħmel surplus. Sal-ewwel 3 snin, 4 snin konna mixjin fuq ir-rubini. Il-mira kienet sa tintlaħa. Gonzi ġustifika l-fatt li Malta għadha qed tagħmel deficit minħabba il-maltemp li hemm madwarna. Imma fl-istess intervista l-Prim Ministru qal li pajjiżna qed jibqa' b'saħħtu fil-maltemp ekonomiku. U b'differenza minn pajjiżi barranin qed jikseb rekord wara l-ieħor. B'rekord tat-turiżmu. B'rekord ta' nies qed jaħdmu biqlieħ. B'rekord ta' studenti li qegħdin imorru l-università. Rekord ta' studenti li qed imorru l-MCAST. Rekord ta' studenti li qegħdin jiggradwaw.